B'investiment ta' 20,000 euro permezz tal-Voluntary Organizations Project Team tal-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat, l-Assoċjazzjoni Sport Muturi u Karozzi inawgurat faċilità medika u sportiva ġdida. Dan il-proġett sar permezz ta' rinnovazzjoni ta' kamra fil-kumpless li nbidlet faċilità medika mamra b'apparat modern u essenzjali għal eżamijiet mediċi tal-atleti. Din il-faċilità se tiffaċilita b'mod partikolari il-proċess tal-isportivi li jeħtieġu liċenzji internazzjonali ta' tlielaq billi tipprovdi servizzi mediċi aktar aċċessibbli u effiċjenti. Barra minn hekk din il-faċilità se toffri testijiet mediċi u screenings tas-saħħa l-pubbliku ġenerali biex jgħinu fil-prevenzjoni u l-identifikazzjoni bikrija ta' riski għas-saħħa permezz ta' kura aktar aċċessibbli. Il-faċilità se tkun attrezzata biex twettaq testijiet tad-doping u tipprovdi assistenza medika primarja waqt sessjonijiet ta' taħriġ u avvenimenti ta' tlielaq. Dan se jkompli jsaħħaħ l-appoġġ mediku fuq il-post u jżid is-sigurtà għall partiċipanti kollha. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru Giulia Farrugia qalet li dan il-proġett huwa eżempju konkret ta' kif l-investiment fis-settur tal-volontarjat qed jgħin biex jinbnew komunitajiet aktar siguri, b'saħħithom u preparati. Sostniet li permezz dawn il-fondi mhux biss qed jiġi appoġġjat l-isport tal-muturi iżda wkoll il-volontira u l-ħarsien tal-ħajja. Din hija disċiplina sportiva li qed inkomplu narawha tikber sena waħda wara l-oħra u ta' pjaċir għall-Gvern Malti li aħna nkomplu nassistu lil laqdiet volontarji. Dan l-investiment ser ikun qed jgħin lil din l-assoċjazzjoni tkompli timxi b'mod professjonali u anke żżid il-capacity tagħha qabel ikun hemm tiġrijiet internazzjonali.